Il-mużika għalija hija mezz ta' kif jiena nesprimi ruħi. Hija disċiplina li tgħallmek tkun persuna aħjar. Jien nidderiġi dan il-kor għal dan l-aħħar 15-il sena. Sar part integrali minn ħajti. Dak li nagħmel nagħmlu b'imħabba kbira. Huwa l-istil ta' ħajja tiegħi. Fl-aħħar mill-aħħar hija l-passjoni li ġġalek tagħmel dak li tagħmel. Il-kor huwa post fejn individwi differenti jiġu flimkien biex joħolqu l-mużika. U jiena bħala direttriċi huwa l-post fejn noħlom u noħloq.